Il-konferenza ta' Pariġi sena d-diela i opportunità li l-Europa mandiġ titlef biex tkun indirizzata l-kwistjoni ta' tibdil fil-klima. Għalet dan il-membru l-Parlament Ewropew Mirjam Dalli waqt konferenza organizzata mill European Voice u Euronews. Dalli saħħet li l-Unjoni Ewropea fl-imkiema l-Istati membri għandhom ikunu minn ta' qudiem biex ikun iffirmat ftehim globali f'Pariġi biex jonqsu l-emissjonijiet u jiġi kkontrollat it-tibdil fil-klima. Din il-konferenza ġiet indirizzata wkoll mill-Kummissarju Ewropew għall-Azzjoni Klimatika u l-Enerġija, kellim mill-Presidenza Latvjana tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea u l-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni għall-Klima Ewropea. Dan li qalet li hija xi ħaġa pożittiva li wara żmien ta' reċessjoni ekonomika fl-Unjoni Ewropea fejn l-ambjent kien twarab fil-ġenb, issa l-Ewropa terġa' tagħti importanza xierqa lil dan il-qasam. Di dettajl li għandu jsir kull sforz biex Pariġi jintlaħaq ftehim. Ftehim ambizzjuż, ġust u li jorbot il-pajjiżi kollha.